Appell mill-professur Andrew Azzopardi sabiex il-President George Vella jipposponi l-iffirmar tal-liġi dwar l-użu tal-kannabis. Dan sabiex jagħti aktar ċans ħalli jsiru studji u aktar diskussjonijiet qabel ma nibqgħu għaddejjin nromblu bir-riforma. Andrew Azzopardi ngħaqad mal-kor dejjem jikber ta' għaqdiet li qed jikkritikaw lill-Gvern għal mod li bih imbotta l-quddiem din il-liġi b'għaġla kbira. Fl-aħħar sigħat anke l-Fondazzjoni Oasi insistiet li ma ġietx ikkonsultata dwar il-liġi li tillegalizza l-użu tal-kannabis. Dan għalitu fitra li batet lil membri parlamentari fejn insistiet li għandu jiġi ċirkulat id-dokument li ħarġet l-istess fondazzjoni. Iżda minkejja dan kollu minkejja l-appelli ta' diversi għaqdiet li jaħdmu fis-settur soċjali, il-Gvern baqa' għaddej u tlieta approva fi stadju ta' kumitat il-liġi kontroversjali dwar il-legalizzazzjoni tal-kannabis. L-Oppożizzjoni vvutat kontra l-klawżoli ta' din il-liġi u appellat lill-Gvern biex jirrikonsidra l-pożizzjoni tiegħu minħabba li fil-prinċipju din il-liġi se tkun qed iżżid l-użu tal-kannabis fis-soċjetà. Wara li fl-aħħar ġranet il-Gvern għadda din il-liġi mill-istadju ta' tieni qari fis-sessjoni plenarja tal-Parlament, it-tlieta l-Gvern ressaq din il-liġi fl-istadju ta' kumitat fejn il-liġi kienet trattata klawżola. Fl-istadju ta' kumitat anki l-għaqdiet volontarji li attendew għall-laqgħa li saret fil-Parlament appellaw lill-Gvern biex ma jibqax għaddej b'diversi emendi ta' din il-liġi. Iżda minkejja dawn l-appelli l-Ministru Bonnici baqa' għaddej japprova klawżola wara l-oħra u ma jismax l-appelli tal-għaqdiet volontarji. Issa li l-liġi kienet approvata minn dan l-istadju jonqos biss l-approvazzjoni tal-President ta' Malta George Vella sabiex tidħol fis-seħħ. B'akademiċi bħal Andrew Azzopardi jinsistu fuq il-fatt li l-President m'għandux jiffirma.